tar-Redentur. Nistidinkom biex nitolbuh għad-don tal-paċi fid-dinja. Biex tieqaf ir-reba, tieqaf il-vjolenza, jieqaf il-qtil tal-innoċenti u jkollna jiem ta' sliem u paċi. O Ġesu Redentur tagħna, ħelna lina u jieqaf magħna. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Din fil-bidu tal-ġimgħa mqazza, din il-ġimgħa hekk importanti illi tgħinna biex nissieħbu ma' Ġesu fil-passjoni, fil-mewt u fil-qawmien tiegħu. Nitolbuh li dawn il-ġranet ikunu ta' għajnuna kbira għalina fil-ħajja spiritwali tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li tista' kollox. Ara kemm nonqsu fostant tiġrib ta' bnedmin dgħajfa li aħna. U għamel li nieħdu r-ruħ għal-merti tal-passjoni ta' Ibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaġġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, qasba mġelġla ma jiksirix, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-Mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha bir-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-Mulej sejjaħtlek fis-sewwa. Battek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għal-ġnus. Biex inti ftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lill-irsiera mill-ħabs u lil dawk li hemm fid-dlam
min dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, innibqa' qalbi qawwija flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħa qawwi qalbek, it-tama fil-mulej flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħannejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. 6 jiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlu l-ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li għaddu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur tiswa ħafna u dirket bih riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxutathomlu b'xara u d-dar intliet bir-riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien se jitradih qal, din il-fwieħa għax ma nbiegħetx 300 dinar biex jingħataw il-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħalliel u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu, ħallija, din il-fwieħa kienet refeta għal jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira tal-Lud saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw il-Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassasin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lud bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu mar Betanja. Hawnhekk f'Betanja kien hemm dar li fiha kienu joqogħdu Lażru, Marta u Marija. U kienu ħbieb tiegħu dawn kif naraw anki minn episodji l-oħra fl-Evanġelju. Hija dar fejn hemm l-imħabba, il-ħbiberija, l-intimità. Hawnhekk Ġesu mhux qiegħed fis-sinagoga, mhux qiegħed fil-pjazza jew miexi fit-triq, imma f'din id-dar. U din id-dar hemmhekk hemm din l-atmosfera sabiħa fejn għamlulu ikla. Hemm Lażru, dak li Ġesu kien qajmu mill-imwiet, u kif naraw fl-Evanġelju stess minħabba fih kien hemm diġà diversi nies li qed jinġibdu aktar lejn Ġesu u allura il-kapijiet reliġjużi bdew aktar jaħduha kontra Lażru wkoll. Imma hemmhekk f'din id-dar tiġri xi ħaġa speċjali ħafna. Marija tieħu ftit fwieħa, libra fwieħa tan-nard pur li kien jiswa ħafna,
u b'din il-fwieħa tidlek riġlejn Ġesu u tixxittahomlu b'xara. Huwa ġest ta' imħabba kbira, ta' ġenerożità li turi tassew il-qalb ta' Marija. Marija konna rajnija wkoll f'mument ieħor f'riġlejn Ġesu tisimgħu u Ġesu kien qal lil Marta li hi għażlet taħja sem u ma jitteħdilix. U hawnhekk turi din l-imħabba kbira. Hija espressjoni ta' dak li Ġesu kien qal meta semma l-ewwel kmandament ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U għalhekk hija sabiħa ħafna li aħna anki f'dan iż-żmien propju meta nibdew din il-ġimgħa mqazza fejn se naraw il-Ġesu jaqla minn kollox, insulti, tajjir, violenza fuqu. Hawnhekk għandna dan l-att ta' imħabba kbira leħ biex aħna wkoll narfu kif għandna nimxu tul il-mixja ta' il-ġimgħa mqazza b'imħabba ġeneruża leħ. Imma hawnhekk fl-istess episodju għandna xi ħadd ieħor. Għandna lil Ġuda l-Iskarjota li kif nafu iktar il quddiem il-Ġesu tradih u għaw jagħmel osservazzjoni. Jgħid din il-fwieħa għax ma nbijgħetx 300 dinar biex jingħataw il-foqra. Qed jgħid din tiswa ħafna. Il-foqra għandhom ħafna bżonn għax allura ma flok użat dil-fwieħa timbih u jingħata l-flus lill-foqra in dawk li għandhom bżonn. Sa minn barra din tidher osservazzjoni f'waqta prattika u anki ġeneruża qed taħseb fl-oħrajn. Imma kif smajna hawnhekk fl-Evanġelju, din l-osservazzjoni ta' Ġuda ma kienx ħirġa minn qalb li qiegħda tassew taħseb fil-foqra, imma minn xi ħadd li qed jaħseb fih innifsu. Il għaliex fejn hawnhekk mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħallil u jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Mela hawnhekk għandna lil Ġuda li jgħid xi ħaġa minn barra sabiħa li taħseb fil-foqra. Imma fil-fatt qed jaħseb fih innifsu. U fil-waqt li aħna naraw il-Marija li hija ġeneruża taħseb f'Ġesu f'imħabba leħ mingħajr kalkoli, hawn naraw lil Ġuda li jikkalkula kollox u jara kif se jiġbed iktar flus għalih. Bħalma nafu mbagħad ittradixxa l-Ġesu wkoll għal 30 biċċa tal-fidda. Ġesu hawnhekk jgħid xi ħaġa importanti ħafna. Jgħidlu l-foqra dejjem issibuhom magħkom. Ma lili mhux dejjem issibuni. X'qed jgħid Ġesu? Qed jgħid m'hemmx għalfejn taħsbu fil-foqra għax hawn jien bħalissa mhux qed jgħid hekk għax Ġesu stess kien li fil-ħajja tiegħu tant ħaseb fil-foqra, fl-emarġinati, f'dawk kollha fil-bżonn. Imma qed jgħid tqiegħedx kontra xulxin l-imħabba lejja u l-imħabba lejn dawk li huma fil-bżonn. Għax fil-fatt Ġesu kien għaqqad dawn iż-żewġ mandamenti, l-imħabba totali lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. Anzi, Ġesu kien qal li meta inti tgħin lill-foqra qed tgħin lilu. Meta kien qal kull ma għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Ara kemm hu sabiħ meta niftakru allura li meta Ġesu qed jgħid il-foqra issibuhom dejjem magħkom ekku u għandna ngħinuhom. Mhux inkunu kuntenti li qegħdin hemmhekk u ma ngħinuhomx, ngħinuhom u nagħmlu minn kollox biex ngħinuhom. Bħalma fil-fatt l-ħidma tal-Knisja vasta anke f'Malta
tajnuna għal dawk li huma fil-bżonn. Imma ma nqedux kontra xulxin li mħabba lejn Alla li nesprimuha wkoll f'mumenti importanti tal-ħajja tagħna. Islu dawn jeskludu lil xulxin, dawn iridu jmorru ma' xulxin. L-imħabba vera lejn Alla, imħabba ġeneruża, tmexxina biex naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn. Hekk urina Ġesu u hekk verament inkunu qegħdin ngħixu il-kelma tiegħu. U din hija t-talba li nixtieq nagħmel għalina l-koll, speċjalment aħna u ngħixu dan il-żmien hekk importanti fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tagħna bħala Nsara, li aħna narfu inħobbu lil Alla b'mod totali u jmexxina mbagħad biex naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn, kemm dawk li jidhru ma anke kultant dak li ma jidhrux, illi huma sikta u li jeħtieġu tassew l-għajnuna tagħna li tkun ħirġa propju minn qalb li tħobb lil Alla. Din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew ir-resqu tal-bit tagħna lil Alla kum mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tatina qalb ġeneruża, qalb mimlija mħabba lejk u lejn dawk kollha li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna tiegħek il-morda kollha, dawk kollha li huma fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta jew fid-djar tagħhom, u dawk li għatuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħalli aħna dan iż-żmien hekk importanti tal-ġimgħa mqazza jgħinna biex nissieħbu dejjem aktar miegħek fil-passjoni, fil-mewt u l-qawmien tiegħek inti li inti l-mulej u s-salvatur tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek. Int fiħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għamel li biħna ilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox
Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Wasslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha bnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom inqa' nitolbuk it-tifher tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' drobiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jent u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla misser li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna minn deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi
tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Żur Mulej lill-poplu tiegħek, żomm dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek lil qlubna ikkonsagrati bil-misteri qaddisa u għejna nħarsu fina l-mezzi tas-salvazzjoni li jint fiħnina tiegħek oġbok tatina bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom
u għall-komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Nofru dan ir-Rożarju llum għall-Kattoliċi fl-Art Imqazza biex ikollhom il-libertà sħiħa li jagħtu qima lil Alla f'dan iż-żmien tal-Ġimgħa Mqazza u biex ikollhom tassew l-għajnuna sħiħa li jeħtieġu f'dan iż-żmien diffiċli li għaddejjin hemmhekk. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-irwieħ kollha wejn id-dawk l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Dawn il-jiem qegħdin nikkontemplaw il-misteri ta' tbatija. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-Ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfirna d-dobietna bħalma nafru l-menuħa għalina u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-irwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dobietna bħalma nafru l-menuħa għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosse nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobit ħarisna minna tal-infern, u ġenera ruħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina llum, ħfirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simalik Marija bi grazia memlija mulejmija kibber kinti fosti nisan pere kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina tobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera ruħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtik ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina l-lum, maħfirna d-dobietna bħalma nafru l-binuħa għalina u la d-daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien bil-bidu bissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobiet ħarissa minnat tal-infern u ġenerew kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, maħfirna d-dobietna bħalma nafru l-binuħa għalina, u li daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak berkinti fossi nisan pirek frotta ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif berkinti fost nisan pirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobita ħarissa minna tal-infern, u ġenera beħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għalli ġaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ. Eja mela, avukata tana, dawa lejna dawk lajnin tijek tal-ħnina u rina wara dan t-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saqt natek ikun it-tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobż ta' kuljum matina llum, għafrirna d-dubitna bħalma nafri minnu ħati għalina, u la daħanix fi tiġrib iżda l-islam id-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni ta' nimqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun intla n-natana kontra l-ħazen u t-nassis ta' demonju, irraznu Alla nitorbuk bil-ħerqa, intlawa fossi tajja ta' sema, itfa bil-qawa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ekalla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa taħħa, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddeġ Giuseppe kum missir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazza ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla-lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka nimqazza ma' kunata konċizzjoni tagħha, imbirek itluk l-ristaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe u s-kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.